Fl-2020 Malta kienet it-tieni l-aktar stat membru tal-Unjoni Ewropea li kellha żieda fit-turiżmu domestiku. Dan ħareġ biċ-ċar f'rapport mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat kif innota li pajjiżna ra żieda ta' 15% fuq l-2019 fuq l-ammont tal-jieli li tqattaw fost l-oħrajn flukandi. Dan minkejja l-impatt ekonomiku li ġabet magħha il-pandemija. Il-medja Ewropea kienet ta' nuqqas ta' kważi 40% fit-turiżmu domestiku. Dan ifisser differenza ta' madwar 55% bejn Malta u l-medja Ewropea. Ir-rapport juri kif l-Slovenja huwa l-aktar pajjiż li ra żieda fit-turiżmu domestiku. Fil-fatt hawnhekk in-numru tal-jieli li tqattaw f'akkomodazzjonijiet turistiċi żdied bi ftit aktar minn 30% meta mqabbel mal-2019. Fit-tieni post mill-istati membri Ewropej kollha issegwi Malta bżieda ta' madwar 15%. Flimkien ma' Malta Ċipru wkoll ra żieda ta' 15% fil-jieli li tqattaw fil-lukandi miċ-Ċipriotti. Slovenja, Malta u Ċipru kienu l-uniku 3 pajjiżi stati membri Ewropej li raw żieda fit-turiżmu domestiku. Dan hekk kif it-tielet post tikklassifika l-Olanda b'nuqqas ta' madwar 10%. L-aktar pajjiż li ra tnaqqis fit-turiżmu domestiku meta mqabbel mal-2019 kien Spanja, kif l-jieli li qattaw l-Ispanjoli flukandi fost l-oħrajn naqas b'aktar minn 50%. Issegwi l-Spanja mill-Greċja bit-tnaqqis ta' ftit anqas minn 50% u r-Rumanija bit-tnaqqis ta' madwar 45%. Pajjiżi oħra bħall-Italja wkoll raw tnaqqis anke minħabba miżuri ta' austerità li daħlu. Il-prestazzjoni pożittiva ta' Malta fis-settur tat-turiżmu domestiku fl-2020 tipponta lejn għajnuna effettiva mogħtija mill-Gvern biex jiġu mitigati l-effetti ekonomiċi li ġabet magħha l-pandemija. Fil-fatt fattur ewlieni li permezz tiegħu ġie inċentivat it-turiżmu domestiku huwa loti tal-vouchers tal-100 mill-Gvern. Fl-2020 il-Gvern alloka madwar 44 miljun euro għal vouchers li fost oħrajn setgħu jintefqu flukandi u postijiet oħra ta' akkomodazzjoni. L-iskema tal-vouchers kienet suċċess kif f'Ottubru li għadda intefqu kważi 82% minnhom. Dan fil-waqt li l-infiq tal-vouchers wassal sabiex ikollhom effett multipliku illi wassal għal injezzjoni totali ta' 56 miljun euro fl-ekonomija Maltija matul is-sena l-oħra.